Rajna oppożizzjoni li permezz ta' kawża li fetħet ridet tkun vendigattiva u tbeżżaq. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Berġa ta' Kastilja ftit wara li l-imħallef Tony Abela ċaħad it-talbiet li għamlet l-oppożizzjoni biex tfittex personalment lil Prim Ministru Robert Abela u lil Chris Fern fost l-oħrajn. Fil-preżenza tal-ġurnalisti l-Prim Ministru tenna kif l-oppożizzjoni bl-aktar mod ċar u rid li trid tkun vendigattiva fuq livell personali kemm ma' Fern miegħu kif ukoll mal-uffiċjali tas-servizz pubbliku. Dan fil-waqt li l-kawża kellha lan li tbeżża lill-Gvern milli jkompli bil-ħidma tiegħu favur il-Maltin u l-Awċin. Il-kap tal-oppożizzjoni rid juri b'mod ċar li kien lest ikun vendikattiv. U dan fuq livell personali u niċċara li fuq livell personali kemm ma' Chris Fern kif ukoll miegħi kif ukoll maċ-ċivil. Għamel kawża fejn attakka personalment li jfisser li dak li ried kien illi l-400 miljun euro li allega illi nsterqu minn Stewart jittieħdu mill-assi personali ta' uffiċjali ta' ċivil kif ukoll mill-kabinet immexxi minni fost persuni oħrajn. Fil-fatt, il-Prim Ministru nnota wkoll l-ipokrezija ta' Bernard Grech fejn fil-medja jgħid li qed jipproteġi lill-uffiċjali taċ-ċivil iżda fil-qrati attakka lilhom u lill-membri tal-familja tagħhom. Dr. Abela tenna kif is-sentenza dettaljata tal-lum komplet toħroġ biċ-ċar kif Bernard Grech rid jaqleb ta' taħt fuq il-funzjoni kostituzzjonali tal-Avukat tal-Istat dan fl-istess ħin li ħalef fil-falz. Kien b'mod ċar illi il-kap tal-oppożizzjoni ħalef il-falz fir-rikors maħluf fl-ewwel paragrafu. Jiġifieri fil-bidunet tad-dokument illi bih fetaħ din il-kawża l-kap tal-oppożizzjoni jattribwixxi fatti jew allegazzjonijiet kriminali jgħidhom dan fil-konfront tiegħi minkejja illi kull sentenza tal-qorti illi ngħatat dwar il-kwistjoni Stewart teskludini b'mod mill-iktar speċifiku u anke l-inkjesta maġisterjali. Il-Prim Ministru saħaq li minkejja li f'okkażjonijiet differenti l-ebda sentenza tal-qorti rapporti jew xhieda ma qalu dak li ħalef fuq Bernard Grech dan xorta insista li jibqa' dej bil-kawża u ma kellux id-diċenza li jikkoreġi dak li ħalef fil-falz dwaru. F'Kastilja Dr. Abela għamel referenza wkoll għal kampanja ta' tfih ta' tajn li kien hemm fil-konfront ta' Chris Fern u kif minkejja dan fil-qrati baqa' jagħmel attakk mill-aktar aħrax fil-konfront tiegħu. Għamilha ċara li jekk hemm xi ħadd li naqas irid iwieġeb iżda l-kawża tal-oppożizzjoni kienet mossa ċara ta' tattiċi ta' teddid, intimidazzjoni u tbeżżieħ. U hawnhekk innota wkoll kif l-oppożizzjoni moħħa biss biex tagħmel il-bsatem fir-roti u tirbaħ il-punti politiċi minn dikjarazzjoni falsa minn attakk ikkoordinat, inġust u viljak. Iżda quddiem in-negattività u l-attakki tal-oppożizzjoni Robert Abela qal kif il-Gvern se jkompli jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu fl-arbitraġġ internazzjonali kontra Stewart fejn qed inressqu l-qudiem talbiet sodi f'isem Malta biex pajjiżna jassigura li jieħu dak kollu li huwa tiegħu. Aħna aġixxejna mill-ewwel, mhux biss bl-istepin jiġifieri billi ħadna lura il-possess ta' 3 sptarijiet f'idejna irrispettivament mill-fatt li kien hemm appell pendenti, jiġifieri l-isptarijiet ġew lura minnu fih bidejna bis-saħħa ta' dak l-istepin imma bil-pożizzjonijiet u bil-proċeduri b'saħħithom li ħadna fl-arbitraġġ internazzjonali. Robert Abela kien ċar meta qal kif il-Gvern se jibqa' dej bil-ħidma tiegħu favur is-sewwa fejn fadal ħafna riformi xi twettqu favur il-Maltin u l-Awċin. Waqt il-konferenza tkellem ukoll il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn tenna kif dan l-attakk li qed naraw illum ikompli mas-sensiela ta' attakki li kien hemm fil-konfront tal-Avukat Ġenerali u tal-Istat u tal-Kummissarju tal-Pulizija. Imma l-qorti b'din is-sentenza studjata sew għamleta ċara li ma tridx tkun koparteċipi f'dan l-attentat tal-oppożizzjoni. L-attakk tal-kap tal-oppożizzjoni li bl-iskuża ta' Stewart għax diġà jaf li l-Gvern qed jieħu l-passi kollha neċessarji biex jissalvagwardja l-interess nazzjonali, prova joħloq skontru istituzzjonali u jeżżeż id-demokrazija ta' pajjiżna. Però l-attentat tal-kap tal-oppożizzjoni falla.